Inselmilkom u nistedinkom għad-69 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. F'dan it-tielet ħadd tar-Randan, Ġesu jikkummenta fuq żewġ ġrajiet storiċi li seħħew fi żmienu u jinqeda bihom flimkien ma' parabbola ċkejkna biex ifakkarna fl-importanza u anki fl-urġenza tal-konverżjoni, jiġifieri li nkomplu ntejbu il-ħajja tagħna fil-mixja tiegħu miegħu f'din id-dinja. Ġesu jsemmi żewġ ġrajiet storiċi, il-qatla ta' xi Galilin fil-kumpless tat-Tempju ta' Ġerusalemm mis-soldati tal-Gvernatur Ruman Ponzju Pilatu u traġedja fuq ix-xogħol meta jaqa' it-torri ta' Siloam fuq il-ħaddiema li kienu fil-post. Dan ġara x'kienu aktar midinbin lejn Ġesu, dan mhux kastik tal-Alla, imma huma żewġ ġrajiet traġiċi, il-qatla ta' ribelli mill-Galilija, mill-Gvernatur Ruman, u inċident ikraħ fuq ix-xogħol illi jsiru sejħa għall-indiema. Qisu bħal donnu Ġesu iġanna mhux insaqsu jekk hux il-ġrajiet drammatiċi u traġiċi u mhix kastik tal-Alla jew le, imma neħduhom bħala sejħa biex inbidlu ħajjitna, biex intejbu il-mixja tagħna flimkien miegħu f'din id-dinja. Ġesu jgħaqqad ir-riflessjoni tiegħu fuq dawn iż-żewġ ġrajiet storiċi ma' parabbola ċkejkna, ma' siġra illi ma tagħtix frott. Meta s-sit trid jaqlaħħa, il-bidwi jinsisti miegħu tieha ftit żmien ieħor, forsi tagħmel il-frott. Jekk ma tagħmilx, din hija deċiżjoni radikali u kategorika tas-sit, aqtaħħa. Qegħdin fi żmien ir-Randan, żmien li jfakkarna li aħna msejħin għal konverżjoni. Żmien li fih aħna msejħin nagħmlu eżami ta' kuxjenza u nsaqsu lil nfusna x'hemm bżonn jitjieb fil-ħajja tagħna. Ekku, il-kelma qawwija ta' Ġesu f'dan it-tielet ħadd tar-Randan tixprunana biex nieħdu deċiżjonijiet serji, biex bl-għajnuna tiegħu naħdmu fuq dawk l-affarijiet, jew forsi aħjar nibdew naħdmu fuq dik il-ħaġa li forsi qiegħda żommna bogħod mill-mulej, qiegħda żommna bogħod milli nuru il-fidi tagħna lil dawk illi jgħixu magħna u madwarna. Jalla nilqgħu din is-sejħa għal konverżjoni. Il-mulej jagħtikom is-sliem.